Is-sitwazzjoni taż-żidiet fil-kirjiet qed tinkwieta lil ħafna b'esperti fis-settur ilhom jiddeskrivu s-sitwazzjoni bħala ġungla u jidher li s-sitwazzjoni komplet tigrava hekk kif issa anke l-kirjiet tal-ħwienet li huma proprjetà tal-Gvern għolew. Tista' tgħid li fl-oqsma tad-djar kollha hemm ħwienet proprjetà tal-Gvern fejn il-bejja jħallsu l-kera lill-Gvern. Sa mis-snin 60 il-hawn dawn il-kirjiet dejjem kienu baxxi bl-iskop li anke l-prezz minn dawn il-ħwienet lill-konsumaturi ikun raġonevoli. Iżda permezz tal-awtorità tad-djar ftit ġimgħat ilu beda proċess sabiex il-kera tola f'xi każi saħansitra bid-doppju, hemm każijiet fejn il-kera se tola wkoll b'aktar. Dan mhux kollox, hemm min li l-kirja tiegħu għolietlu 3 snin ilu, iżda l-bejja baqgħu ma ġewx informati biex dawn jiġġeddu. Issa, hemm min qed jintalab iħallas 6,000 euro blura għaliex qed jingħat lilu mill-awtorità tad-djar li trid titħallas id-differenza taż-żieda fil-kera, żieda li ta' xi wħud tmur lura sa mill-2016. Ħafna mill-kirjiet għall-kamra żgħira bħal ħwienet tal-ħaxix, tal-merċa, tal-laħam, stationery jew xi banka tal-lottu, ħafna minnhom minn kera ta' 1,800 euro fis-sena, il-kera telet tal 3,600 euro. U hemm ċirkostanzi fejn laħqet l-4,000 euro. Minkejja li dawn jistgħu jidhru ftit meta mqabbla ma' kirjiet ta' ħwienet mikrija mill-privat, il-fatt li tkun ippjanajt ċertu dħul mill-qlieħ illi tagħmel u anke hemm min impjega persuna part-time jew anke full-time miegħu f'din iż-żieda flimkien mas-somma li trid titħallas blura qed ikollhom diversi riperkussjonijiet. Tantu hekk li hemm min qed itellaw jniżżel li b'dawn ir-rati l-ġodda jżomm x'miegħu lil xi ħadd li kien daħħal miegħu. Minn esperjenzi li ltaqa' magħhom Net News jidher biċ-ċar li żidiet qawwija fil-kirjiet għal tal-ħwienet huma out of reach. Bejjieħ tal-laħam fil-Mosta stqar li minn 500 euro kera fis-sena spiċċa b'kera ta' 500 euro fix-xahar. Fil-fatt numru konsiderevoli ta' bejja tal-ħwienet f'diversi lokalitajiet qed jaħsbuha jibqgħu xoperaw minħabba l-ispejjeż li skont huma dejjem tilgħin ma' smewwiet kif stqarru huma stess meta tkellmu ma' dan l-istazzjon.